Il-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat qal li għall-familja ħaddiema, pensjonanti, middle class, studenti u self-employed l-ogħla kontijiet tad-dawl ta' kull żmien huma miżura ta' awsterità. Gvern Laburista għal Joseph Muscat se jnaqqas il-kontijiet tad-dawl b'mod realistiku u sostenibbli biex ineħħi mażra l-ekonomija u jneħħi eluf ta' familji u pensjonanti mill-faqar u x-xifer tiegħu. Joseph Muscat qal li dan ser isir billi jaqleb il-power station minn waħda li tuża l-heavy fuel oil għal waħda li taħdem bil-gass li huwa aktar nadif u aħjar għas-saħħa. L-ewwel pass ikun li l-power station tinqaleb għal waħda li taħdem bil-gas oil qabel isir qalba l-gass. Il-kap tal-Oppożizzjoni rribatta tal-kritika tal-Gvern li l-gass huwa ogħla miż-żejt u semma kif issa l-Ministru Tonio Fenech stess ammetta fil-budget li l-gass sar orħos miż-żejt. Joseph Muscat qal li kieku l-Gvern sema mill-Oppożizzjoni u mar mill-ewwel għal sistema li taħdem bil-gass kienu kun aħjar għas-saħħa, għall-ambjent u għall-but. Żied li gvern ġdid se jżomm ukoll l-investiment fl-interconnector u semma wkoll il-possibilità li pajjiżna jkollu teknoloġiji ġodda li jwasslu għal traħħis fil-kontijiet. Joseph Muscat stiden lill-Gvern biex minn issa jistudja bis-serjetà dawn il-possibilitajiet għaliex il-Partit Laburista jieħu pjaċir jekk jorħsu l-kontijiet għaliex igawdu l-familji u n-negozji.